Ftit jiem wara l-elezzjoni ġenerali l-Prim Ministru Lorenz Gonzi flimkien mal-membri tal-Gabinett tiegħu mhux biss iddeċidew li jieħdu paga doppja, imma wkoll jollu l-allowance li kellhom. Min analiżi li jagħmel il-ġurnal The Times jirriżulta li mingħajr ma informaw lil ħadd il-membri tal-Gabinett iddeċidew li jieħdu 6,000 euro fis-sena aktar fi duty allowance. B'hekk mal-paga li kienu jirċievu mhux biss ingħataw paga oħra bħala membri parlamentari, imma wkoll żieda li waslet biex fil-ġimgħa jibdew jirċievu mal-500 euro aktar. Mill-minuti tal-Kabinett irriżulta li din iż-żieda kellhom jirċievuha wkoll l-Speaker tal-Kamra u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Iżda l-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qatt ma rċieva l-ebda żieda u meta sentejn u nofs wara sar jaf b'din iż-żieda, iddeċida li dawn il-flus kienu se jmorru fi fond tal-karità mmexxi mill-imħallef Emeritus Filip Xiberras. Madankollu l-Prim Ministru fl-aħħar jiem qal lill-Kap tal-Oppożizzjoni ma kien se jirċievi xejn u ċaħħad lil karitajiet minn dawn il-fondi. Fej il-Prim Ministru qatt jipprova jawwiġa dik ma nistax nifhem jien. Qatt jagħmel hekk biex jawwiġa. Għal-ebda raġuni oħra biex flok ħabba tridej fuq sidru jgħid mea kulpa għax din l-qassata qatt ma misni għamilt l-affarijiet biċ-ċar b'konsultazzjoni u fi żmien meta l-pajjiż kien ikun iżjed lest illi jaċċetta li jkun hemm reviżjoni fil-paga tal-Ministri tal-Membri Parlamentari, flok qal illi sar żball għax m'għamlix hekk, qiegħed ikompli jaffiġa u iżeffen fin-nofs lil-Kap tal-Oppożizzjoni. Dan wassalni biex ngħid lili waħda mill-kolonni tiegħi tat-Tanġa Malta tal-ħadd li għadda jidhirli. Il-Prim Ministru bil-kemm tarfu illum il-ġurnata minn dak li kien. Jien idea ngħidlek għax il-Lorenz Gonzi nirrispettah, kont nirrispettah u għad nirrispettah.